Kadwa t-tajba. Nilqakom għal-qoddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof ċal xi kluna. Sem tal-missiru, tal-ibenu, tal-ispirtu, s-santu, amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Qegħdin nagħmlu l-festa ta' San Giorgio Preka, saċerdot Aziz u maħbub tal-poplu Malti li twilet fl-1880 u miet fis-26 ta' Lulju 1962, propju fil-festa ta' Sant'Anna. Meta il-postulatur ġi mistoqsi mill-Vatikan meta tixtiequ li tkun il-festa. Ix-xewqa tas-soċjetà tad-dutrina l-Isranija kienet qed tmexxi l-kawża tal-fundatur, ma xtaqitx li taħbad mal-festa ta' Sant'Anna. San Giorgio Preka kien devot ħafna ta' Sant'Anna. U allura intgħażlet il-ġurnata ta' meta sar beatu, id-9 ta' Mejju 2001 San Ġwan Pawlu t-tieni kien ġi Malta u beatifika lil Dun Giorgio flimkien ukoll ma' Nazio Falzon u Adeodata Pisani. Għalhekk niċċelebraw il-festa tiegħu bħallum il-jum tal-beatifikazzjoni tiegħu. Ejju nitolbu l-intersessjoni ta' San Giorgio Preka min jaf kemm il-darba repetejna ħafna talb li għallimna hu fil-bidu tal-kull quddiesa li hija ringrazzjament. U l-lum nirringrazzjaw il-lalla tad-don li tagħna f'San Giorgio Preka ta' min niftakru fit-talba tant għażiża lih. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lin Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja tadej. Amen. Gloria l-Alla fil-għoli tas-smewwiet u paċi fl-art lin-nedmin tal-jeda tajba. Infaħruk, imberkuk, naduraw, natuġie, irrodu lek ħajra l-gloria kbira tijek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej iben wahdini Jesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier, inti tneħi nubit tad-dinja ħenna lina, inti tneħi nubit tad-dinja il-qad talb tagħna, inti qiegħed fuq l-jamin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej. Int waħdek il-Oli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla insejjaħt lill-assist tiegħek San Giorgio Preka għall-Ministeru tal-Evangelizzazzjoni. Għatina nitolbuk li mħeġġin bit-tagħlim tiegħu u msaħħin bl-interċessjoni tiegħu. Aħna wkoll inħabbirku bla għeda għas-saħħa tad-dinja biex hekk jitkatter il-għawt ta' dawk li hemm. Bibnek, Ġesu Kristu sidna li walla, u miħak jaxu jissalta fl-imkien ma l-Ispirtu Santu, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Ben Serak. Min ħares il-liġi jeleb il-ġibdiet tiegħu. Imma l-biża tal-mulej iwassal għall-lerf sħiħ. Ma jitallimx min m'għandux għaqal, imma hemm għaqal li jkattar l-imrar. Tagħlim l-għaref jikber bħala rar, u twissija tiegħu bħal għajn ta' il-maġiri. Qalb li blaħ bħal vażett imxaqqaq, ebda tagħlim maż-żomm. Jekk jisma' kliem għaref minn għandu t-tagħlim, ifaħru u jżid miegħu. Jisimgħu min ħajtu jaddija fix-xalar imma ma joġbux u jitfgħu wara daru. Diskors li blaħ u bħal tabija fi vjaġġ, imma fuq fhom bniedem li jifhem tinsab il-ħlewwa. Dak li jgħid l-għaqli u mfittex fil-laqat u f'qalbhom jibqgħu jaħsbu fuqu. Bħal tiżjin tad-deb u t-tagħlim tal-għaqli u bħal brazzuletta fid-drijaw il-lemini. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek.
jina rrit nibqa' fija sal-aħħar. Femni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Allimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Mexxini mill-modija tal-kmandamenti tiegħek għax fiha nsib l-għaxqa tiegħi. Iġbidli qalbi lejn il-preċetti tiegħek u mhux lejn ir-regħba. Allimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Tħallix li l-għajnejja jħarsu lejn il-frua. Għatin il-ħajja bil-kelma tiegħek. Żomm il-weda li għamilt mal-qaddej tiegħek li inti għamilt ma' dawk li jibżgħu minnek. Allimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Warrab minni l-għajb li nibżgħu minnu għax tajbin huma d-digriti tiegħek. Ara kif jiena mxenna għall-preċetti tiegħek fil-ġustizzja tiegħek għatin il-ħajja. Allimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Ħa tinżel fuq it-tjubitek mulej u s-salvazzjoni tiegħek skont il-weda tiegħek. Imbagħad nagħti tweġiba lil min jajjarni għax jien nafda fil-kelma tiegħek. Allimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Għarim it-tieni ittra ta' San Pawl Apostol il-Timotiju. Int mela, ibni, għawi ruħek fil-grazzja li fi Kristu Ġesù. U kull ma smajt minn għandi qudiem ħafna xhieda, għaddih lin-nies ta' fiduċja li huma stess ikollhom il-ħila jgħallmuh ukoll lill-oħrajn. Bagħti jien ukoll miegħi bħala sultat tajjeb ta' Kristu Ġesù. Ebda s-suldat taħt l-armi jekk irid joġob lil min daħlu fis-servizz ma jindaħal f'dak li għandu x'jaqsam mal-ħajja ċivili. Hekk ukoll atleta ma jieħux il-premju jekk ma jkunx mexa skont ir-regoli. Il-bidwi li jitħabat għandu jkun l-ewwel wieħed li jieħum il-frott. Ifhem x'qed ngħidlek, il-mulej jagħtik li tifhem kollox. Ftakar f'Ġesu Kristu li qam mill-imwiet li hu min-nisel ta' David skont l-Evanġelju li ħabbart jien. Għalih jiena qiegħed inbagħti sal-irbit tal-ktajjen bħalli kieku għamil ċidelit. Imma l-kelma ta' Alla mhijiex marbuta. Għalhekk kollox nieħu bis-sabar għall-imħabba ta' dak li Alla għażel biex huma wkoll jiksbu s-salvazzjoni li hi ta' glorja għal dejjem fi Kristu Ġesù. Il-kelma tal-mulej. Ħares il-kmandamenti u jgħallimhom lill-oħrajn dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smewiet. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Fl-aħħar Ġesù era ruħu lill-11 stess waqt li kienu fuq il-mejda. U qalilhom morru fid-dinja kollha, xandru l-Evanġelju lill-ħolqin kollu. Min jemmen u jitgħammet isalva. Iżda min ma jemminx ikun ikkondannat. U dawn huma s-sinjali li jissieħbu lil dawk li jemlu. F'ismi keċċu xi jagħten, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu s-srieb bidejhom. U jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Iqiegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifihom. U hekk il-mulej Ġesù wara li kellimhom kien imtella fis-sema u għad in-naħa tal-lemin ta' Alla. U mbagħad marru jippritkaw kull imkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lila Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn dumidna. Dan il-Vanġelu li għadna kemm smajna li huwa mill-aħħar kapitlu tal-Vanġelu ta' San Mark, aħna l-Maltin inqisuh bħala Vanġelu Aziz naqrawh
fil-festa tal-naufraġġu tal-Apostlu Missierna San Pawl. Naqraw ukoll propju fil-festa ta' San Giorgj Preka li biex nikkwotaw lil San Ġwan Pawlu t-tieni waqt meqjus bħala t-tieni missier tagħna fil-fidi. Imma għaliex intażel dan il-Vanġelu għal din il-festa? Għaliex fih hemm il-kmand li Ġesu jagħti lid-dixxipli tiegħu morru fid-dinja kollha x'għandru l-Evanġelju lil-ħolqien kollu. U din il-kmand ta' Ġesu tfakkarna fit-talba li kkompona Don Giorgj kif nafuh għavolja San Giorgj. Imma aħna nibqgħu nafuh bħala Don Giorgj bħalma Don Bosco jibqa' Don Bosco għavolja San Juan Bosco. Meta xi ħadd mill-ewwel dixxipli tiegħu fuq il-ladba tal-bieb tal-ewwel post fejn kienu jiltaqgħu kiteb mużewum u din weħlet din il-ħaġa li l-għaqda hija tal-mużewum. U Don Giorgj ma xtaqx ibidlu għax dal-isem daw tal-mużew, apparti kulħadd jgħid kull ma jagħmlu kollox sew, insomma nkomplu wiex it-tabliela tal-mużew hija fuqha sew ukoll. Imma għamel talba minn il-kelma mużewum. Għanajduwa bil-Latin kif kitibaw, għax Don Giorgj kien iħobb jgħallimhom ukoll il-Latin u l-Grek. Lil dawn il-ħaddiema tat-tarzna li kienu l-ewwel dixxipli tiegħu. Magister utinam sequatur Evangelium Universus Mundus. Mallem jalla id-dinja kollha timxi fuq l-Evangelju tiegħek. Jalla d-dinja kollha timxi fuq l-Evangelju tiegħek. Mulej jgħid, morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil-ħolqien kollu. Din hija talba li ħarġet mill-qalb ta' Don Giorgj. Għalhekk għallem li ħaddiema tat-tarzna lill-ħaddiema tat-triq u tal-id, għallem lis-saċerdoti, lis-seminaristi, lil kulħadd, kull min kien jersaq leħ, dejjem kien jitlaq, mhux dejjem b'xi toma tajba tar Don Giorgj kien jafiċan far ukoll. Kieku jkollu jkellimna llum min jaf xerba kelmiet jiven f'nilna. Imma kien ukoll bniedem li dedika ruħu għal qrar u f'wieħed mill-kotba sbieħ tiegħu għax kiteb 135 ktieb żgħir, ma kitibx fit-tul, Don Giorgj qatt ma kiteb fit-tul. Imma b'mod sa minn fit-tieni gwerra dinjija, fi żmien it-tieni gwerra dinjija, meta kien irtirat f'dar ħażebbuċ, kellu ċans iżjed jikteb. U kiteb f'dak il-perjodu tal-gwerra, kiteb ħafna kotba, xkejknin, mlin talim. U anke spiritualità, wieħed minnhom huwa s-salm evanġeliku ta' Sirijaku. Hija poezija twila li fija ikellem lil Ġesu bħalma ħabib ikellem il-ħabib tiegħu. U hemm minnhom lil Ġesu jgħidlu fuq il-qrar, inti tajtna l-grazzja li ninħaslu fid-dem tiegħek fis-sagrament tal-qrar, kemm hi espressjoni sabiħa di ta' Don Giorgj. U Don Giorgj di l-ħaġa kien jamministra, kien jagħmel ħafna sigħati qrar. Anke wara l-qudisa li kien iqaddis fra d-dieg u għandi s-sorijiet, kienu jkun hemm kju ta' nies jitolbuh xi grazzja, jitolbuh parir, jitolbu anke xi dawl fuq is-sitwazzjoni tagħhom. Il-poplu tagħna għaraf Don Giorgj benefattur għalliem u anke għaddej fidil ta' Ġesu. Nitolbu ħafna l-interċessjoni tiegħu għal poplu tagħna, għal poplu ta' Malta u ta' Għawdex. Waqqaf is-soċjetà tad-dottrina Nisrajlija ma naħsibx li kellu l-idea li jkun fundatur, imma meta ġie dal-ħsieb u mar anti l-konfessur tiegħu. Allu jina ġini dal-ħsieb u kiteb wara għal jina mort b'din id-dispożizzjoni, jekk jgħidli le, ninsa kollox. Imma l-konfessur ma qallux le. Allu mur u wara x'tista' tagħmel, ibda. Ovvjament peress li kienet opra tagħha kellha tfixkil. Għaddiet mill-arbil tas-sofferenza tal-umiljazzjoni
Con l'inchiesta tal-1916, ornata mil predecessur tiei, Mauro Caruana, kienet moment ibes ħafna. Mux biss fl-1910 meta qalu li jalaq kollox u beda ma kappillani abżuali, imma anke dik l-inkjesta kienet jibsa u kellu jbiddel ċerti affarijiet lil-lum niskantaw. Per eżempju, għażel li ikunu diretturi spirituali ta' xulxinx, ħaġa li il-Papa Franġisku għala ftit ta' xurilu. Ma qalu li ma jistax ikun li xaħat mux qassis ikun direttur spirituali, għaraz minn kemm jinbidel l-aħwa ta'. Allora allura jkunu parrini, jinsejħulhom parrini. Imma kien jgħid min ma jkollux il-parrinu mhux membru tas-soċjetà, mhux iben jew bint tiegħi. Għax hu mbagħad kien strett fuq l-attendenza, fuq id-dover, fuq il-fedeltà li l-Papa. Fatti l-ewwel isem tal-aħwa tiegħu kien Ulijiet il-Papa, ivvinta kelma mill-Grek papidi li is-semant l-etimoloġija tagħha tfisser Ulijiet il-Papa. Din kien l-ewwel isem li ta' lis-soċjetà tad-dottrina Nisranija. Aħna ta' min hekk nitolbu l-interċessjoni ta' Don George u jiena b'mod speċjali fuq Malta nixtieq nitlob din il-grazzja bil-interċessjoni tiegħu. Fost il-ħafna kotba li kiteb ktieb żgħir li s-soċi jaqrawh l-għada tal-miliet kull sena fis-26 ta' Diċembru. B'tifkira ta' San Stifnu, dak l-ewwel martri li ħafer qabel miet. Huwa littra popolari fuq il-mansuetudni, l-mansuetudni għall-qawwa li taħfer lill-edewa tiegħek. U semja ittra popolari kien jifhem Don George mill-qrar li sema. L-inkwiet fil-familja minħabba l-wirt, kultant jew qosna xi ħadd ma nkunux iridu naħfru, kemm il-mansuetudni iġib paċi u nnuqqas ta' maħfra ġib inkwiet. U nitolbu għall-interċessjoni tiegħu biex aħna jekk għandna xi ġebla fiż-żarbum, xi żrara fiż-żarbum, neħilsu minna għax ma tħallikx timxi tajjeb di żrara fiż-żarbuna, nitolbu l-interċessjoni ta' San George Preka biex jkollna l-qawwa naħfru u naħfru lil xulxin mill-qalb. L-interċessjoni ta' San George Preka nitolbu għall-Papa Messir Tana, għall-Papa Franġisku, biex il-mulej iqatsu jagħtih paċenzja kbira u werf qaddis. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. L-interċessjoni ta' San George Preka nitolbu għalina r-raja tal-Knisja, isfijiet u saċerdoti u diakni biex inkunu għaddeja fedili tal-Evanġelju. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għall-ħutna l-lajċi kollha b'mod speċjali il-katekisti tagħna u l-membri tas-soċjetà tad-dottrina Nisranija biex il-mulej iħenna lina u jagħtina qawwa u spirtu ta' talb. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu bl-interċessjoni ta' San George Preka. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna bl-interċessjoni ta' San George Preka u tagħtina l-grazzja li nħobbuk fuq kollox. Be Kristu sidna. Amen. Thank you.
Itolbuhuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minidejk sagrifiċċju għat tifiru glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Noħfrulek mulej il-ħobs u l-inbid biex bil-qawwa tal-Ispirtu qaddis tiegħek biddilhom fil-ġisem u fid-demm tal-verb tiegħek magħmul bniedem. Li lilu San Giorgio preka offra u ta' kull nifs ta' ħajtu u ħabb fil-waqt li ħabbar bħala l-għaxqa ta' qalbu bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Miżuħaj il-mulej alla tagħna. Hekk sewwa xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr. Intqatt ma titlaq lill-poplu qaddis tiegħek u fil-ħinna tiegħek bl-qies tibatlu profeti u rajja li bħeġġa u b'umiltà jfakkruh fis-sejħa li għandu li jkun ġens maħtur saċerdoti reali, nazzjon qaddis u poplu miksub għalik. Imnebbaħ minnek il-qassis tiegħek George Preka xorob sew mill-lajn sajfja tal-Evanġelju u mqanqal mill-kelma ta' Pawlu l-Apostu missierna għadda t-talim tal-fidwa lil-nies ta' fiduċja biex huma bħila jgħallmuh ukoll l-oħrajn għall-ikbar ġid tal-Knisja u għall-glorja tal-verb tiegħek magħmul bniedem Ġesu Kristu sidna. Bih il-tajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-Eżerċiti. Ismu tal-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawit. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smawit. Qaddis tas-sew int mulej. Inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn raj ħibati, ħal ħobs ratti l-ħajr qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Ekku kol wara likla għal-kalċi, reġerat il-ħajr tali d-disċipli tiju u għal, hudu u xorbu minnu l-koll għax dan u għal-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdijt li jibqal dejjem id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kolla għal-mahfra ta' d-dubit, għamlu dan tifkira tiħaj. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewtijak mulej, xandru bil-ferħ l-għawmin tijak u nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalek aħna u namlu dan tifkira tal-mewtu l-għawmin ta' sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rodu lek ħajra xoġ boktin għana un u dimek biex naduk. U mil-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu kagħtilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqatzhom Alla Marija, mal-Arustaħħa San Giuseppe, mal-Appostli, ma' San Giorgio Preka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna uridna namlu li ben taħalla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wied jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina
La daħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba għanina tijak, il-paċi fis-smienna. Biex nkunu ħilsa dejjem id-dnub, mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw il-ena u l-miġja ta' s-salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għaldejjem. Mulej Ġesu Kristu li għatli l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatijas li mulaqda li jintrid fija li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma' u miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xurxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħidnu bih tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħidnu bih tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħidnu bih tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewtija kifrit minnek il-mistiru bil-ħidma tal-Ispirtu s-Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem muddem għaddistijek eħlisni miħtijti kolla u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidili lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem muddem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf tal-la, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun fejha. Ġisem u d-dem ta' Kristu għall-ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina ta' xewqa. Ġesu, jina nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Tolbu. Issa li tqarbilna missier bil-ġisem u bid-dem ta' ibnek li mgħallem divintana, għatina nitolbuk li fuq l-eżempju ta' San George Preka infiċċub qalb-safja u nħobbu lil-ħutna fl-umiltà u l-mansuetudni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma u miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jistaqbux il-missier u l-iben. U l-Ispirtu s-Sant. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. San George Preka. Itlob għalina. Itlob għalina. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddiesa tal-lum. It-talba ta' Rosario tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt. Jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin li l-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta biex xandir tal-qudies, huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Thank you.
Nofru dan il-Rosarju għal-pajjiżna, għal-Malta u għal-Għawdex, biex il-mulejja tina spirtu ta' maħfra u qdusija. Bl-interċessjoni ta' San Giorgio prega. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Eżu Kristu għamel l-orazzjoni fl-Or tal-Ġetsemani waraq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-semgħu wieġed tqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-semgħek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum ħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għall-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għall-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għall-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għall-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għall-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għall-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għall-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għall-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għall-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għall-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issew dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kull onna u flaġellaw. Missierna li inti fis-semgħu wieġed tqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikulli titint kif is-semgħek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum ħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għall-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għall-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għall-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għall-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għall-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għall-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għall-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għall-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għall-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-inbin, issew fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għall-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuftija ġesu. Addisa Mario mallat l-opalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smew wied għadis ismek tiġi saltnatek. E kulli titint kif is-semgħek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum ħafrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fir-raba' misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smew wied itqaddis ismek tiġi saltnatek. E kulli titint kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum ħafrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Marija malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl.
minn talba tiegħi meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u ra t-tliet ta' agonija miet. Missierna li inti bismew wied jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikulli titin kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina taħalniex fi tiġrib iżdeħlisna mid-deni għammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Għaddisa Marija malla t-lopalina mid-imbin saw fissija tal-mewtana għammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesù. Għaddisa Marija malla t-lopalina mid-imbin, saw fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesù. Għaddisa Marija malla t-lopalina mid-imbin, saw fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesù. Għaddisa Marija malla t-lopalina mid-imbin, saw fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesù. Għaddisa Marija malla t-lopalina mid-imbin, saw fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesù. Għaddisa Marija malla t-lopalina mid-imbin, saw fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesù. Għaddisa Marija malla t-lopalina mid-imbin, saw fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesù. Għaddisa Marija malla t-lopalina mid-imbin, saw fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesù. Għaddisa Marija malla t-lopalina mid-imbin, saw fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesù. Għaddisa Marija malla t-lopalina mid-imbin, saw fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina. Ħajja ħlewwa ta' matana slima lik. Lilek ingħidu għaliex aħna turfnati u li tgħiba. Lilek nitnielu aħna nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmugħ. E għamela avukata tagħna dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turfnament il-Ġesù frott imbirek tal-ġuftijek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. L-opalina qaddisom malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wiedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smew wied jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikulli titin kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina taħalniex fi tiġrib iżdeħlisna mid-deni għammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesù. Għaddisa Marija malla t-lopalina mid-imbin, saw fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuħom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattaltana. Kristu il-qattaltana. Missier eternal. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. It-lopalina. Imqazza Om Malla. It-lopalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. It-lopalina. Om ta' Kristu. It-lopalina. Om il-Knisja. It-lopalina. Om tal-ħnina. It-lopalina. Om tal-grazzja ta' Alla. It-lopalina. Om muxebba. It-lopalina. Om mit-tama. It-lopalina. Om li żjed safi. It-lopalina. Om li żjed nadif. It-lopalina. Om bla teba. It-lopalina. Om li tistħoq l-imħabba. It-lopalina. Om tal-aġ. It-lopalina. Om tal-parid it-tajjeb. It-lopalina. Om ta' min ħalaqna. It-lopalina. Om ta' min salvana. It-lopalina. Xebba kollok ha. It-lopalina. Xebba li tistħoq kull qima. It-lopalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. It-lopalina. Xebba kollok seta. It-lopalina. Xebba kollok ħnina. It-lopalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. It-lopalina. Mera tal-Qdusija. It-lopalina. Tron tal-Er. It-lopalina. Bidu tal-Ferħtan. It-lopalina. Amara tal-Ispirtu Sant. It-lopalina. Amara ta' kull grazzja. It-lopalina. Amara ta' kull tira. It-lopalina. Warda mistika. It-lopalina. Torri ta' Davide. It-lopalina. Torri ta' lavoro. It-lopalina. Dar ta' De. It-lopalina. Arka tar-Rab tal-Ġdida. It-lopalina. Bib tas-sema. It-lopalina. Kewkba ta' Filgħodu. It-lopalina.
Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbi. Itlob għalina. Faraġ tal-migrant. Itlob għalina. Faraġ tal-imnikti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insar. Itlob għalina. Sultana tal-anġel. Itlob għalina. Sultana tal-patriarch. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostoli. Itlob għalina. Sultana tal-marti. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-vergi. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista minnha l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-rużarju mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċ. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħidnu bit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħidnu bit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħidnu bit tad-dinja. Ħenna lina. Lob għalina qaddisom malla. Biex ikun jisħoq ilna dak li wiedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddeja tijek mulejja la nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija Dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lilna ta' dejjem bi Kristu sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida kun inti l-għanuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irraznu għalla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa' bil-qawwa tagħlla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irbieħ. Amen. Talba lil San Joseph. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li l-ek għall-afdalek li l-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Om qaddis Giuseppi kum missira lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe ta' Alpsafia. Itlob għalina. San Sebastian Marti. Itlob għalina. San Turrocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preca. Itlob għalina. Beato Nazio Falzone. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, u għalla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb għalletinna t-tifkira tal-passjoni tijek, għatina nitolbuk li l-imu l-misteru tal-ġisem u d-dem tijek, ek li nħossu fina bla eda dak li repetinna l-fidwa tijak, int li taħxu s-saltan għal-dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-Anġlu bil-qaddisin kollha tiegħu.